Nilqawkom għal Biskuttin, it-tieni parti ma' Dun George Dali. Illum il-Papa għamel kollox. Għalla dak iż-żmien jiena kont eretiku. Illum Kont għalajt kritika. Kritika. Illum sirt profeta. Ħol envelop ġbin, ha? Ħol envelop. Insa waqbez l-barra. Waħda mill-lum li hemm diżastru. Hija li ħafna qassisin ma jafux il-Bibja. Illum, speċjalment, ħafna nies, il-mod kif Alla qed jiltaqa' magħhom. Il-mod kif Alla qed ikellimhom fil-qalb tagħhom. Hija xi ħaġa tremenda. Tarhom anke l-mod kif jirraġunaw. Barra fuq il-tun tirbdaw, ċemplu li ismajja din nistennew kienet kważi nofsija tard. Għattilom jenili għaw, għattilom il-knisa mitfija malu. Bipwieħet għaw, għat li aħna ma nistawx namdu tarbija tagħna fis-sakristija. Xaru kaza. Aħna nistgħu nitolbu s-saċerdot forsi jaw biss jaqarbinna? U risposta kienet le. Nkont ngħidilhom titolbu l-ħadd. Ġesu Kristu qed jistitinkom u morru. Għax l-Ewkaristija mhux tas-saċerdot. Il-knisa tipriedka u tipprova tagħlem biex tinqata' l-bullying. Immi stess qed tagħmel bullying għax dak it-tifel x'inmur l-iskola jgħidulu id-daddu il-mami tiegħek qas tqarbnu Quddiem l-isqof u minnu. U ngħidlu jiena gej, imma rrid insir però rrid insir saċerdot. Għaliex jgħidli le? Ma nafx. Ejju, nħallik tiżewweġ u tibqa' tamministra s-saċerdozju tiegħek. U hawn ħafna dioċesijiet, speċjalment fil-Latin Amerika, li reġgħu sejħu lil dawk il-qassisin li mhumiex jagħmlu l-pastorali ta' saċerdozju biss għax huma miż-żewġin, all right, biex jerġgħu jitlu fil-pastorali saċerdotali.